Min Novembru li għadda, iktar minn 1000 drone kien reġistrat mal-entità Transport Malta biex bekk is-sidien ikunu konformi mal-qafas regolatorju li tnieda ftit ta' xhur ilu. Dan qalitu l-uffiċjal tal-ispezzjonijiet fih dan l-istess entità Analiza Abdilla f'intervista ma' One News fejn qalet ukoll li issa bil-mod il-mod qed tibda tissaħħaħ is-sigurtà f'industrija li ftit li xejn kienet regolata. Minn meta l-lonċena s-sistema li saret f'Novembru li għaddiet, diġà rajna l-fuq minn 1000 reġistrazzjoni u għadhom qegħdin jiżdiedu kuljum. Dr. Abdilla qaltilna li huwa stmat li fis-6 snin li ġejjin din l-industrija ta' drones tikber tant li tiġi tiswa madwar 7 biljun euro. I komplet tispjega li bħalissa Malta qiegħda fi stadju avvanzat biex tattira kumpanija kbira internazzjonali li toffri servizzi ta' taħriġ. Il-ġimgħa l-oħra kellna klient kbir minn barra li huwa interessat joffri servizzi ta' training ta' drones hawn Malta. Jekk kollox imur sew dan l-investiment ħajjitħabbar fil-ġimgħat li ġejjin. U iktar kemm ikun hawn dawn it-tip ta' affarijiet, iktar nies iġibu liċenzji ta' drones u jitħarġu fl-użu ta' drones u iktar finalment ikollna sigurtà fl-użu tal-operat ta' drones. Abdilla qaltilna li konsegwenza ta' Brexit l-operaturi għal numru ta' ġimgħat ma setgħux jassiguraw lilhom infushom. Min-naħa tagħna qegħdin nippruvaw nolqtu kemm jista' jkun nies u nagħmluhom aware tar-regola u x'tirrikjedi din ir-regola. Għax għatem nies li m'għamlux eżempju reġistrazzjonijiet jew ma jagħmlux il-korsijiet mhux għax ma jridux, però għax mhumiex aware tar-regola u x'hemm bżonn. Abdilla stqarret li Transport Malta stess toffri taħriġ u eżamijiet sabiex is-sidien ta' drones jiġu liċenzjati u konformi. Il-ġimgħa l-oħra din l-ixu issolvit il-kumpanija li kienet qiegħda topera biss mill-Ingilterra u li minħabba il-Brexit ma setax toffri iżjed insurances fetħet head office fin-Netherlands għalhekk l-insurance issa sar available. I temmet tgħidilna li persuna li topera mingħajr liċenzja tista' taffaċċja multi jew saħansitra ħabs skont il-gravità tal-każ.